Okay. Nirringrazzjak, Mr. Qaddis, nfaħrek mulej. Grazzi, Spiritu Qaddis, li ħatitkellem minn fommi mulej. Grazzi, Mr. Qaddis, li ħatwassal inti l-messaġġ mulej li titwassal mulej għal daw l-aħwa, għal daw in-nies li għaw qoddimi mulej. Tkellem inti, Mr. Missil-lub inti mulej, inkaraġġa u trasforma, Mr. Qaddis, dawn il-qlub, fisem Ġesu Kristu. U dan messaġġ jiena semmejtu il-fidi li tbiddillek ħajtek. U nixtieq nibda billi ngħidilkom speċi ta' formula kif tibdew tagħmlu l-ewwel passi għat-tibdil, l-ewwel jibda fina nfusna, u mbagħad jimmanifesta madwarna. Jiena bdejt nindem mill-affarijiet li ma kinux joġbu lill-Alla fil-ħajja tiegħi. Dal-proċess ma sarx millum għal-għada. Kien proċess twil ta' talb kuljum u riflessjoni fuq il-kelma. Mbagħad kien hemm il-proċess fejn il-mulej beda jgħallimni kif immut għal jan nifsi, kif immut għal dak li nħoss jien, għal dak li dir li jien, kif immut għal meta xi ħadd iweġġani, ma nirrabjax, ma ninkorlax, imma nħobbu nitlob għalih. Kien proċess siebes. Ġili anka kpejt mal-mulej u għatlu jiena din ir-rabja ma rridix. Jekk ħanżomma l-għadu ħajkollu l-jett fuqi. Mbagħad tallimt nopera fil-frott tal-ispirtu. Il-frott tal-ispirtu kulħadd jaf x'inhuma. Li huma love, il-peace, il-patience, il-kindness, faithfulness, meekness and self-control and the joy of the Lord. Li jiġri fil-ħajja tiegħek, inti titteqpa topera f'dawk is-7 jew 8 frottiet biex inti tiqpa verament imħawla u protetta minn Ġesu. Il-frott tal-ġisem li qegħdin f'Galatin imsemmijin ukoll kulħadd jaf x'inhuma, iż-żina, l-korla, r-rabja, qegħdin imniżlin dawk kelli tittarredekom totalment mill-ħajja tiegħek jekk trid tara l-ħajja tiegħek tiġi trasformata. Kelli nilbes l-imħabba, kelli nilbes bħal il-maħfra kuljum u ħin kollu. Kelli nġeddet moħħi kuljum mal-kelma talla u mal-promessi tiegħu li jgħidilna li aħna sejrin il-fuq u qatt ma ninżlu l-isfel, tkun xi tkun iċ-ċirkustanza fil-ħajja tagħna, li aħna r-ras u mhux id-demb, li aħna nistgħu naqbżu kollox permezz ta' Kristu li jgħix fina li jsaħħaħna. Kelli nerfa' s-salib li huwa l-ġisem tiegħi stess u nsalbu mas-salib ta' Ġesu. Nsallab il-ġisem, il-flesh f'kollox, f'kull area. Tajli għalfejn tgħidilna da kollu, għax jien it-titlu tiegħi kien il-fidi li tbiddillek ħajtek. Imma l-bidla l-ewwel ma titissir hija minn ġewwa. Hija ġewwa ruħek. Ukoll kelli nitlob lil mulej u nżomm għajnejja msamrin miegħu. U kelli nitlob l-erf tal-mulej għal kull ġurnata kif nitkellem, kif naġixxi ma' kull persuna li l-mulej poġġa fil-ħajja tiegħi. Kelli numilja ruħi u ngħidlu li jiena kelli bżonnu għal kull pass li kelli nagħmel fil-ħajja tiegħi. Kelli niqpa sottomessa totalment lejh u lej il-kelma. Diffiċli kemm kienet diffiċli s-sitwazzjoni, inġusta kemm kienet inġusta l-ħajja miegħi. Kelli nsib il-ferħ f'kollox. Anka fil-mewt kelli nsib il-ferħ. Kelli nħares il-qudiem. Kelli nittama fih bil-fors. Alla mhuwiex kiddieb, Alla jekk inti tafda fih verament, jerġa' jtik il-ħajja f'kull area tal-ħajja tiegħek bil-fidi u bit-talb, bl-imħabba, bis-sottomissjoni, jirrestawralek iż-żwieġ tiegħek, jirrestawralek il-finanzi,
il-uliedek u s-sitwazzjoni tal-ħajja tiegħek kollha. Kelli nitgħallem nonora, kelli nitgħallem inkun integra, persuna ta' integrità. Kella l-mulej kif sajbierek. Kelli nkun nitgħallem is-sottomissjoni akkosta kollox, anke meta tweġġa' u ma toġobnix. F'Ġagbu 2:26 jgħidilna għaliex bħal ġisem mingħajr ruħ huma mejta, hekk mejta wkoll hija meta l-fidi mingħajr emil. Mela aħna mill-parti tagħna rridu nagħmlu xi ħaġa. Fil-ħajja għandna ħafna mistoqsijiet li m'hemmx risposti għalihom. Irridu nafdaw l-Alla bil-fors. Hemm affarijiet oħra li aħna ma nistgħux nibdlu u ma nistgħux nikkontrollaw. Affarijiet bħal meta ħammutu, meta sa tasal il-barka, meta ħanaraw il-familjari tagħna jersqu lejn il-mulej. Il-mulej ħalla l-kulħadd fil-libertà tiegħu, ma lilna tagħna t-talb. Aħna nistgħu nitolbu u nafu li l-mulej sa jismana u sa jdawwar is-sitwazzjoni għal favur tagħna. U f'Lut 11:1 jgħidilna il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għadna nittamaw, hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. Biex aħna nitolbu u t-talb tagħna jinstema', irridu nagħmlu din ir-riċetta. Għal xejn nitolbu u aħna maħniex qegħdin in alignment ma' dak li Ġesu jixtieq. Aħna ma rridux niqpaw noperaw iżjed bħala mod nkunu egoisti, imma kif? Nistgħu nkunu egoisti u qegħdin nagħmlu xi ħaġa tajba li l-mulej ma jkunx qed japprova tkun out of line, ma tkunx in alignment mar-rida tiegħu dak il-ħin u jew dik il-ġurnata. Pereżempju mara miż-żewġa ma tistax tpoġġi pereżempju il-knisja qabel żewġa, il-qagħdi fil-knisja qabel żewġa. Tixtieq kemm tixtieq. Għanda żelu kemm għandha żelu, tittoqgħod is-sottomessa għax Ġesu qal l-ewwel hu, u mbagħad żewġek jew martek, u mbagħad uliedek, u mbagħad il-qagħdi fil-Knisja. Mela, whether we like it or not, we have to obey. Aħna rridu nsibu l-kuntentizza f'kull sitwazzjoni tal-ħajja tagħna u l-ferħ, għax il-ferħ huwa verament tal-mulej. Huwa biżżejjed biex jgħaddina minn kull tip ta' prova fil-ħajja tagħna. Il-ħin li aħna nqattaw fit-talb u fit-tifħir mal-mulej ikun kbir kemm ikun kbir il-mewġ fil-ħajja tagħna, aħna għandna dejjem ikonna l-ferħ u t-tama fih. F'Efesin 6:10 jgħidilna minn bagħad twettaq fil-mulej u ssaħħaħ bil-qawwa tiegħu. Mela aħna nissaħħu bil-qawwa tiegħu mhux bil-qawwa tagħna. Kull problema fil-ħajja tagħna hija temporanja. L-ebda problema mija għal dejjem, mela ma napplikawx soluzzjoni permanenti għal xi ħaġa li hija temporanja, il-ħajja tagħna mimlija staġuni. Alla biss jaf l-istaġun meta sa jibda u meta sa jispiċċa. F'Mattew 27:25 jgħidilna fuq Ġuda li tilef it-tama u tilef il-fidi u tafu x'għamel Ġuda meta mar u għadbilhom il-flus li kien għal biex jieħu biex jitradixxi lil Ġesu li huwa
li jew wadda bil-flus fis-santwarju u telaq u mar talla. Mela l-bniedem mingħajr il-fidi f'Ġesu, mingħajr it-tama f'Ġesu, jispiċċa m'għandux lejn xi ħares il-qudiem. M'għandux biex jiġġieled, m'għandux min jiddefendih, m'għandux min itih il-paċi, m'għandux armi. L-istorja ta' Giuseppi li kellu ħolma u dam 14-il sena sakemm il-ħolma twettqet fil-ħajja tiegħu. L-ewwel ramew ħutu fil-bir u mbagħad spiċċa skjaf. U mbagħad beda jieħu r-ruħ għax kien jieħu ħsieb id-dar ta' dak l-Eġizzjan. Reġa' ġie tradut u reġa' tefgħuh il-ħabs. Imma fil-ħabsu baqa' jfaħħar il-mulej, baqa' jneħħ fuq il-mulej, baqa' jittama fil-mulej, baqa' jfisser il-ħolm anke tal-priġunieri li kien hemm, ġifieri da baqa' jaħdem, baqa' jagħmel ix-xogħol ġol ħabs għall-mulej. U tafu x'ġara li il-kap bearer raw qallu ħanaddilek kelma quddiem is-sultan biex inti toħroġ minn hawnhekk. U hekk ġara meta s-sultan kellu l-ħolma għajtulu. U fisser il-ħolma. Ġagbu 1:6. Mela ħajitlob bil-fidi bħal ma jitħasseb xejn għax min jitħasseb ikun jixbaħ lil-mewġ tal-baħar imqal u imqalleb bir-riħ. Mela aħna bħal Giuseppi għandna niqpaw nittamaw fil-mulej u ma niddubitawx biex ma nkunux bħal mewġ jitqalleb lem u law. Aħna għandna ikonna l-fidi f'Ġesu biss għaliex il-ġustizzja u l-fidi fibnek għal-ħaj biex iċċaqlaq il-muntanji. Kull problema, kull ħaġa li hemm fil-ħajja tiegħek jista' iċċaqlaq għall-mulej. Jekk hix addiction, jekk hix żwieġ, jekk hux flus, jekk hux ulied. Jekk inti temmen verament il-mulej jista' iċċaqlaq dik il-muntanja. U Mark 1:23 jgħidilna tassew ngħidilkom li jekk xi ħadd jgħid lil dik il-muntanja ntrefa' u nxteħet il-baħar bla ma jonqos milli jitħasseb fil-qalb. Imma jemmen li dak li jgħid ser isirlu żgur. Mela nixtieqkom li għaddejjin minn xi għaddejjin titolbu u ma tiddubitawx. Il-mulej huwa kbir, il-mulej jbiddel is-sitwazzjonijiet, il-mulej ċaqlaq il-muntanji. Meta aħna nitolbuh verament, meta aħna nimuljaw ruħna verament qudiemu u ngħidulu li aħna f'din is-sitwazzjoni ma nafux, ma nifhmux u għandna bżonn l-arfin tiegħu, għandna bżonn l-erf tiegħu, għandna bżonn is-saħħa, għandna bżonn l-ispirtu tiegħu, għandna bżonn li nisimgħuh ikellimna biex imexxina u joħroġna minn dak il-witmu dlam li nkunu għaddejjin miegħu fih aħna u jkun magħna miexi hand in hand magħna u joħroġna minn dak il-wiet. Imma aħna ma rridux naqtaw qalbna, ma rridux nintrefaw lura, ma rridux nisimgħu x'ikun qed jgħidu n-nies, tkun qed tgħid is-sitwazzjoni fil-ħajja tagħna. X'qed jgħid il-kont tal-bank, x'qed jgħid it-tabib, x'qed jgħidu liedna. Aħna m'għandna nisimgħu minn ħadd ħlif minn dil-kelma, ħlif minn dil-weda li għandna li hu se joħroġna rebbieħa fih. Daniel kienet jitlob. U derlu anġlu u qallu li kien hemm taqbida fl-ajru biex it-talb tiegħu jitla' u jinstema' u bat anġlu ieħor biex jgħinu fit-taqbida. Wara 10 ijiem ġie dan l-anġlu u qallu. Immaġina kieku Daniel qata' qalbu jitlob waqaf. Qal inni 10 ijiem nitlob u nsum u xejn ma ġara.
wara 21 ġurnata wasal bir-risposta u t-talba ġiet milquha. L-aħwa aħna għandna għadu u għandna battalja kbira biex it-talb tagħna ikun jista' jitla l-fuq. Imma jekk aħna nagħmlu kif qatt fil-bidu jiena li nżommu lil nfusna notfa minn kull offiża, minn kull unforgiveness, ma nżommux id-dnub, ma nżommux ir-rabja, ma nżommux il-korla. Imma nkunu nies onesti ta' onur, integri, nkunu nidru qudiem Alla, sewwa qudiem Alla, mhux qudiem il-bniedem, it-talb tagħna jista' jinstema', jista' jitla l-fuq. Għax jitla żgur 100%. Ullum l-aħwa jiena nixtieq nagħmlilkom kuraġġ biex jiena l-ewwel waħda nitgħallem narbel lin-nifsi sewwa. Fejn jiena l-Alla minix qed noġbu, mhux il-bniedem, lill-Alla. Biex meta jiena nitlob nara d-differenza fil-ħajja tiegħi, nara r-riżultat ta' dak it-talb li jien nkun qiegħda nitlob. Jista' jkun mhux mill-ewwel, imma t-talb jasal żgur u dejjem jekk jiena nkun f'obbedjenza u sottomissjoni lejn Sidi Ġesu Kristu. Hemm skrittura li tgħid li jekk jiena nistħi minn Ġesu, u jaħbi wiċċu jistħi minni meta jien immur quddiem il-missier. U jiena dik il-ħaġa ma rridix. Il-mulej wedna li jekk aħna ħanamlu rida tiegħu, ħanxandruh u ħanejxu għalih u ħankunu bħala pistoli ħajjin kull fejn immorru ħajraw il-Ġesu fina, ħajkonna l-persekuzzjoni. Imma mbagħad wedna li għandna l-wedit tiegħu li huma iva u ammen fil-ħajja tagħna. Wedna li ħajtina l-protezzjoni tiegħu, l-anġli tiegħu, l-erf tiegħu, il-ferħ tiegħu li d-dinja ma tafux u ma tarfux dan. Mela l-aħwa, ejjew verament jekk irridu li bil-fidi u bit-talb il-ħajja tagħna tiġi trasformata u l-muntanji jiċċaqalqu fil-ħajja tagħna. Dak li għalina jidher impossibbli li m'hemmx xaq, li m'hemmx tarf minn fejn tista' toħroġ. Tibda tgħidlu mulej, di kif ħatamilha di. Tibda titlob m'hawnx minn fejn, m'hawnx bħal kamra magħluqa bla ħajd, bla bieb, minn fejn se toħroġ, kif ħanoħorġu minn hawn mulej. Kif se jirnexxinna naqsmu u mmorru? U tafda kompletament fih u tkun in right standing in his right standing, he will do it. Jiena rajt ħafna affarijiet fil-ħajja tiegħi jinbidlu, affarijiet li kienu impossibbli għalija li jsiru u saru. Żgur ma milthomx jien, għax jiena ma bdejtx nara ma kienx hemm minn fej toħroġ. U wkoll għalinna biex nilbsu l-armatura tal-mulej, l-elmu tas-salvazzjoni li jipproteġina mill-ħsibijiet li Alla ma jippruvax. Il-ħsibijiet li ma jkunux ġejjin minnu, ta' dubju pereżempju, li inti m'intix biżżejjed, li l-mulej mhux qed jisma' t-talb tiegħek. Biex jipprova jalaqlek ħalqek, biex inti ma titlobx, biex inti toqgħod sikta, biex joħodlok ix-xabla lil mulej tak, biex inti tiġġieled. Ħsibijiet ħżiena, ħsibijiet li jbeduk mill-Knisja, offiżi, daw kollha jista' jilqagħhom l-elmu tas-salvazzjoni. Importanti li nilbsu it-tarka tal-fidi li tilqa' l-vleġeġ tal-għadu, is-sitwazzjonijiet li jiġu. Aħna rridu ngħidulu this is only a picture. Aħna rridu ngħidu din hija stampa, din mhijiex il-ħajja tiegħi, din mhijiex il-promessa, din sa tgħaddi, din irbaħta b'Ġesu. Ġesu rebaħa għax huwa jiena rbaħta fih. U nkomplu mixjin, nilbsu l-verità. Irridu nilbsu l-verità. Ma jistax ikun niqpaw nagħmlu l-kompromess mad-dnub. Jew niġġustifikaw id-dnub. Jew ngħidu huwa da ftit u huwa issa nindemada. Ma nistawx.
U rridu nxiddu riġlejna bil-preparazzjoni tal-Vanġelu li fejn nkunu nxandru lil Ġesu, nġibu s-saltna tiegħu. Grazzi Ġesu tal-li tajtna din l-armatura mulej, grazzi tal-li tajtna l-Vanġelu tiegħek. Grazzi tal-li tajtna l-assikurazzjoni fik mulej, u grazzi tal-li inti mlejtna mulej, bl-erf tiegħek mulej, u grazzi tal-li aħna fejn ma nafux inti tallimna missier. Nirringrazzjak, Mister Qaddis. Grazzi Ġesu tal-li fil-ħajja personali tiegħi u naħseb anke intom rajtu mirakli kbar isiru ta' fejqan, ta' ħelsien. U nixtieq inħeġġiġkom biex tiqpaw tippersistu l-aħwa, biex tiqpaw tippersistu u ma taqtawx qalbkom, biex tiqpaw iżommu mal-weda ta' Ġesu u tiqpaw mixjin il-mixja tal-fidi. Tiqpaw mixjin sal-aħħar. Huwa biss it-tama tagħna, m'hemmx tama oħra. Ma nistawx ninġarru mal-kurrent, ma nistawx nħallu l-kurrent tad-dinja jġorna, ma nistawx nħallu is-sitwazzjoni ninġarru. Ibsa kemmi jibsa, il-mulej se jtikom ir-rebħa, ħataraw ir-rebħa żgur fih. 100%. ħataraw għal-rebħa żgur, tħallix ladu, jalaqlek ħalqek mit-talb, tħallix ladu jbedek mill-kelma tiegħu, tħallix għandek u m'għandek xabtit, itlob intank, zajdlu Ġesu, jien irid insir nafek, irid insir nafek aktar, imlini iżjed bik Ġesu, irid insir naf aktar dwarek mulej, irid ngħix għalik, irid kollox ifaħħar lilek fil-ħajja tiegħi. Ma rridx iktar li ngħix jien missier, irid li inti tgħix minn ġo fija mulej Mister Qaddis, tini l-arfim mulej, tini s-saħħa Ġesu, imxi miegħi kull pass missier. Darba l-aħwa dħalt ġo kumitat tal-iskola. U għatlu Ġesu, jina x'qed nagħmel hawn. Kont immur kull filgħodijiet, kont immur ngħinhom ġo bażar u insomma nbijaw daqqa nagħmlu xi ftar biex niġbru xi flus. U daw, tad-dinja, u jgħidu fuq xuxin, toħroġ dik, tajt fuq dik, toħroġ l-oħra, tajt fuq l-oħra, u jgħet nisma. U jina kwieta u għatkellem xej. U għatlu minix għet nifem għal-feda u Ġesu, għadni minix għedha nifem. Imma xorta xaħġa bdiet toħodni, u toħodni jem. U insomma, darba minnom l-estejna qabel, u jien bdejt nitkellem fuq Ġesu. Jisemmu per eżempju l-Mart, għandu Mart, u t-tifla ta' uġi, u nibda nitkellem fuq Ġesu. U darba minnom tħalt, u għallu li daħal riħ miegħek kif tħalt inti, għallu li naħseb daħal xi fatat. Għattilhom le fisem Ġesu Kristu, jiena miegħi jidħol l-Ispirtu Talla mhux il-fatati. U wara ftit, darba minnom l-estejna qabel, u morna poġġejna fuq sofanu, kien hemm is-soru, insomma. U jiena qbad terġajt nitkellem fuq Ġesu, fuq li tidaħlu l-abort, u laħat ma qed jitkellem u s-soru qiegħda faċċata tiegħi. U bdiet tgħidli li ma jaqblux huma, u bdejt ngħidla għalfejn ma titkellmux, għalfejn ma twafqux dawn l-affarijiet, Ġesu ma japprova, u bdejt nitkellem. U kien hemm il-mami sedin ħdejja, insomma, u ħadd ma qal xejn, ħadd ma morrew l-ebda interess. U insomma waslet is-sena ta' wara. U rġejna tħanna u jina marriċ nidħol dal-kumitat. Ġimma wara li bdiet l-iskola, kien hemm mami kellha subien żgħar. Kull ma kienet kellha 34 years. Għaluli li mietet. Ġilmulej li di meta bdejt nitkellem kienet ma' ġembi. Meta bdiet tajt bil-Mart għat Lila. Kellimt Lila. Jien ma kontx naf li di sa tmut. Is-sena ta' wara. Ma kontx naf x'qed nagħmel hemm. Imma ma semax. Darb'oħra kien hemm mar oħra. U bagħtni biex nmur nara l-isptar. Wara 3 jiem mietet. Għalfejn qed ngħidilkom hekk l-aħwa. Għax jekk verament trid li l-ħajja tiegħek tiġi trasformata, inti tisma'. U tittobdi biex il-mulej jkun jista' jafdak, biex ikun ma jista' jaħdem.
Darbohra tħalt f'supermarket. U kien hemm il-cheese counter u nara dar raġel ma kien kbir u kien kbir fleta u kien kbir. U beda jkaxkar da miskin biex mxi. U l-mulej poġġi li kompassjoni f'qalbi. Tħassartu kien xie, kien uħxon, kien kbir. Għadda kif ħajamel da sijat kolla kien tibda l-ġurnata fuq saqajja. U mort fuq u ma nafux da tħalt wara l-counter u għal-cheese counter. Għatlu, sorry, important nitlob għal saqajk biex jifuq jaddulek. U ħeres lejja. Għalli u ok, għalli jitlob. U jina ma milċej, kull ma milt nżilte, batlu saqajtne, bdejt nitlob. Għatlu, issim, għattili għalli. Fi, mandiċu għattili. Għalli, taf ġarali l-bira. Għalli ġi xaħat, umbuttani, instabat mal-art. Għatlu min? Għalli ma rajtux, għalli ma kienem ħadd. U bdejt, mbatt tajtu l-ġesu, vera. Tajtu l-ktib, bdejt nxandarlu l-ġesu. Daw huma affarijiet l-ħawli qed naqsam magħkom għax intejli kif bil-fidi titrasforma lek ħajt, kif tiġi trasforma. Bdew it-tip ta' li inti da ma jiena ma kontx nafu l-iskola tat-tifel setgħu jibdew jajruni daw jaqbdu mat-tifel. Seta' jiġri ħafna, imma jiena l-mulej qalli mort u bdejt u għamilta. Ma qatx naħseb fil-jien. ċerta li ħafna minnkom tagħmlu hekk jekk il-mulej sa jibatkom, jekk il-mulej jikmandakom tagħmlu xi ħaġa sa tagħmluha. Imma dik hija waħda miċwievet li l-ħajja tiegħek tista' tiġi trasformata biha li l-obbedjenza. L-obbedjenza pereżempju anka fil-Knisja. Jaqabduk tagħmel xi ħaġa li lilek ma toġbokx. Ma tkunx tixtieq tagħmilha. Imma jkun hemm bżonn li ssir u jgħidu lilek. M'għandekx tirrifjuta. Għamilha. Il-mulej ibirkek u jfawrek jekk inti tkun obbedjenti. Ħafna affarijiet oħrajn fil-ħajja tiegħi jinbidlu għax obdejt, iż-żwieġ tiegħi jinbidel. Imma l-ewwel kelli nobdi jien ta' għal xejn ma qatx nistenna. Mulej bidde int. U meta bdejt nobdijin u nimxi bl-imħabba, u mbagħad il-mulej seta' jaħdem fir-raġel tiegħi u jibda jbiddel għax beda jara l-Kristu fija seta' jbiddel il-qalb tiegħu. Għax jekk kont ħaneqpa bir-ribeljoni u ħaneqpa niġġieled u ħaneqpa nieħu tiegħi u ħanajt mhix fair ma seta' qatt jinbidel xejn. Xi kultant fil-ħajja tara jkun hemm affarijiet moħbija ġewwa fina li aħna ma nkunux nafu bihom. U l-mulej ikun irid joħroġhom u jorjomna biex aħna nkomplu nikbru fih, nikbru fil-paċi tiegħu, fil-ferħ u fil-barkiet tiegħu. Imma biex isir hekk, irridu nerġa' ngħidlek u rrid nerġa' ngħidlek, irid jgħaddik min-nar. U inti għaddejja minn ġon nar, trid tigranfa miegħu. Tkun faċli ħafna meta tgħaddi minn affarijiet korroħ fil-ħajja tiegħek. Li laqqas ikollok ħabtit titkellem, jew ikollok ħabtit taqdi jiżjed anke fil-Knisja li aħna jiena Italjan għandi passjoni kbira li nħobb ħafna naqdi. Daqskemm tkun għaddejja minn żmien diffiċli. Imma bħalma qalet Kristin, għamel xarek, għamel il-makeup u ejja. Ejja, kompli servi. No matter what. No matter what. Ejja, u iqpa fej poġġik il-mulej, iqpa ġixxi bimħabba, iqpa biex aġixxi bil-kompassjoni, u iqpa itlob biex jimxi miegħek, ħares lej is-salib. Eżatt kif qal Mario, mulej kellimni ħafna lejli u jgħidli Ġesu qaċtulu l-leħja, daħlulu l-kuruna tax-xewk fuq rasu, għajruh besqulu għamlulu minn kollox. U da ma qalx kelma waħda. Ma qallhom xejn. Aħna msejħin biex nkunu bħalu. U bil-grazzja tiegħu biss nistgħu nagħmluha u nistgħu naslu sal-aħħar. Ara xi mħabba kbira biex dik il-mewt ħarxa u ma tajt xejn meta da seta' jtebteb għajnejh u jtajjar il kulħadd minn qudiemu. U ma qal xejn.
U ngħidlu Mulej, jien kif ħajrnexxieli nkun hekk. Mulej, tkun speċjali minn għandek, xi ħaġa grazzja speċjali, sopranaturali minn għandek, missier. Kmandana ħaġa waħda biss li nħobbu il-kulħadd, anke għal dawk li jagħmlulna d-deni, anke għal dawk li jippersegwitawna, anke għal dawk li jisirquna, kollox. U jien nibda ngħidlu Mulej, żommni sal-aħħar sħiħa fik, żommni sal-aħħar mimlija bik missier, ma rridx nidbiet minnek Ġesu. U jgħidli l-grazzja tiegħi biżżejjed. Il-grazzja tiegħi biżżejjed. L-aħwa nixtieq ngħidilkom anke għat-talb meta nintaqgħu il-ġemgħa. Jiena fil-bidu li kont niġi fil-Knisja, għandikom l-esperjenza tiegħi x'jiena fuq nista' nitkellem. Kien jibda l-għadu jgħidli, inti sa titlob quddam daw in-nies, ma inti taf titlob. Daw wara kemm jiftħu l-Bibja u jibdew jaqraw inti xejn ma taf dejdaw. Daw ħajjitqu bik, jekk ħadd titlob. Bidu, kont nemmen, kont niġi talb kull talb li jkun hawn kont niġi ġifieri biex nitgħallem biex nismagħhom biex inkun nista' nitlob. U wara ftit ħaniprova ħanitlob. Bejbew jitolbu bil-lingwi, kelli l-lingwi wara xi xarej, u bdejt nitlob. U ndunajt li mhux jien kont qed nitlob. Imma hu li kien qed jitlob minn ġo fija. Imma immaġina kieku jiena bqajt intimidata. Ħallejtu jintimidani, ħallejtu jbeżżani. Ma kontx ma seta' qatt jurini li ju kien qed jitlob minn ġo fija, li ju kien qed jinterġedi minn ġo fija. Li qed ngħidilkom jien l-aħwa dik hija l-fidi li mhux x'qed tħoss jew x'qed tara jew x'qed jgħidlek l-għadu imma tafda totalment f'Ġesu. Totalment. Issa naqaċċajt, jitqu bija, ma naqaċċajt, x'jaħsbu fuqi, ma jinteressanix. Kull ma jinteressani li jien nagħmel ir-rida tiegħu, fiex ħin iritu u kif iritu. Ma rrid nagħmel xejn il-barra mir-rieda tiegħu. Jien nista' nkun qed insajjar, mhux ħaġa tajba. Ma dak forsi kien il-ħin tat-talb. U flok kollix nagħmel, ma tlab xejn, għax illum kellix nagħmel, ma kellix ċans illum, għax kellix nagħmel tinsajjar. Le l-aħwa għax ma tkunux bħal dik is-siġra mħawla fejn il-maħaj. Ma tikbrux, ma tiħdux in-nutrimenti jekk ma tqattawx il-ħin, ma ssirx il-bidla fil-ħajja tagħkom. Sija fikom u f'sija f'dawk ta' madwarkom. Aħna nistgħu nipritkaw miflodu sa fil-għaxija, imma jekk aħna ma ngħixux u ma jarawx il-Ġesu ħaj fina, ħajedunna daw ipokriti, daw jgħidu ħaġa u qed jagħmlu oħra. Kif ħankunu kredibbli? Jekk mhux ħanamlu, jekk mhux ħanatu priorità, Alla meta kien fid-dinja Ġesu kien jitla fuq il-muntanja jitlob. L-ewwel filgħodu talab Ġesu. Kien jitla jqatta l-ħin mal-missier Ġesu, qabel jibda l-ġurnata, qabel jibda jfejja, qabel jibda bil-ministeru tiegħu, jien min jien biex ma nagħmilix. Jien aqwa minn Ġesu. Ma naħsibx li jien aqwa minnu. Għalhekk il-fidi li tbiddillek ħajtek, għalhekk il-fidi li tbiddillek is-sitwazzjoni f'ħajja tiegħek. Għax Ġesu jibda jiġi l-ewwel. M'għandix ħliefa 50 euro fil-wallet sal-aħħar tax-xahar, itfaħħa, tfajta, ġew 500. Importanti l-aħwa. Ġesu irrid jaf li lilek jista' jafdak. Jista' jafdak bil-qawwa tiegħu, jista' jafdak bil-finanzi, lilek irid ikun jaf li hu jista' jafdak biex jitbiddillek il-ħajja tiegħek u tiġi trasformata. Forsi mhux il-ħin li kien jidher li jien ġew l-affarijiet.
għax aħna ma nkunux nafu. Imma waslu ġew l-affarijiet. U superajna ħafna affarijiet. ħafna affarijiet. U nati glorja u nati kull ringrazzjament lilu. Għax minajru kikullum jimni xedaw, zewġi mux jataw u lidi mux xedinaw. Grazzi Ġesu ta' dak kollu li inti għamilt maħna. Mela nixtieq naqra l-aħħar skrittura, Matthew 21:22, u kull min jitlob u kull ma titolbu jekk ikolkom il-fidi taqalawh. Grazzi Missir Qaddis tal-li tajtna din il-fidi jiena mhux għax jitkellmu fuq fidi speċjali bħalma kella Sara u bħalma kellu Abram. Sara u Abram kienu xjuħ, kienu mejtin, insomma, ġisimhom hawn biex ikollhom it-tfal. Imma ma ddubitawx il-mulej. U għallu I make you the father of many nations. U hekk għamel, father of many nations. Għasandi tifel wieħed, għasandi xej. Kif nkun father of many nations? Ma' xej għaw, mit kollu spiċċa. Kif ħajja minni father of many nations? Imma ma ddubitax. Allu, ok. U ma ddubitax mux qawwiż ta' ma ddubitax minn hawn. Nixtieq ngħid il-Kezja tagħmilli dik id-diska u nixtieq ngħid talba please. Kezja. Talba. Mr. Qaddis, nixtieq nirringrazzjak u nfaħrek mulej ta' dan il-privileġġ li inti tajtni mulej biex jiena nkun nista' ngħaddi l-kelma tiegħek minn hawnhekk. Grazzi Ġesu tan-nies kollha li semgħu din il-kelma mulej. Grazzi mulej tal-li missejthom, grazzi Ġesu tal-li inti tuża l-inqas minn tal-inqas mulej biex ismek jiġi molli u jiġi glorifikat, Mr. Qaddis. Jekk hawn xi ħadd qiegħed tal-ewwel darba jisma' u jixtieq jgħid din it-talba tas-salvazzjoni, jixtieq jagħti ħajtu lil Ġesu. Jixtieq li d-nubit tiegħu jkunu maħfura u ismu jkun miktub fil-ktieb tal-ħajja fis-sema. Jixtieq jibda ħajja ġdida ma' Ġesu. Nitlobkom tajtu din it-talba miegħi. Ġesu, nitolbok issalvani. Jien għandi bżonn Salvatur. Nitolbok mulej biex taħfir li d-nubieti. Nitolbok mulej biex tiġi tgħix ġewwa fija missier. Jiena nagħmlek is-sit u s-Salvatur tiegħi. Illum missier jiena niddeċiedi Ġesu li nibda nimxi warajk missier. Nibda naqra l-kelma tiegħek mulej u nibda Missier Qaddis insegwi u nimxi wara l-kelma tiegħek u wara l-Ispirtu tiegħek. Amen.